Aċetilena. Il-krejnijiet fuq il-moll jistennew it-tagħbija. 3 gawwijiet jittajru fuq l-inġenji fi ċriki li ma jalqux. Jistennew il-fdalijiet telgħin fil-wiċċ mill-vixri. Taħt ir-rik taż-żejt minn Monrovja qed jawġu l-ħadid bl-aċetilena. Xrara fil-fawra morra qisha xnija persistenti. Tixel aktar mill-qamar merfuħ fuq l-imsaren tal-Marsa dil-fjamma, aktar spontanja, aktar kaħla miċ-ċima ċelesti li tofroq il-baċir mill-baħar bir-riħ jarmi kollox il-barra. Hemm barkun mistrieħ mal-moll u ma' ġenbu il-lanċa tal-Irmong Sea Patrol. Lilin ximkien id-daħla tal-port. Lilin minnu id-dabien. Min qalb il-pjanċi tal-ħadid, it-travi fuq xulxin, il-kanen stivati. Min wara msarer qishom ktajjen mitluqa gozz f'teatru tal-operazzjonijiet abbandonati. Jitfaċċaw irġiel moħbija ġol boiler suits, imtebba bil-port. Għandhom 8 sigħat xogħol fajnihom u 3 gawwijiet josservaw il-pass kajman tal-helmets sofor. Nistenna l-imsarin jitħarku, l-intern jistejqer, id-dem jiġri fil-gris, l-isfar fl-ikħal, iċ-ċelesti jitlaq jiġri fil-vina. Nistenna li titbexxaq bis-salt it-twieqi tal-ħnijiet imġemdin. Il-gawwi jodus blaħnina, il-baħar jinħasad, il-laneċ jinqalaw bin-mod minn mal-moll. Il-Mediterran qadim jirtot. Nistenna l-klieb tal-assa jaqbdu jimbħu bla ma jieqfu. Iqaċtu l-ktajjen iħebbu għaskiet. Nistenna l-krejnijiet jitbaqbqu mill-ġdid bit-tabijiet, iħottu u jabbu fuq gverta mifruxa qudiemhom bħal port. Nistenna l-oranġo jieħu n-nar, iċ-ċelesti taċ-ċima jistordi qiegħ baċir. Nistenna profeta f'sema' iswed, kometa fl-abbiss, tħarħira xemx fil-qalb. Nistenna ir-riħa morra, ix-xrara, l-aċetilena.